nsellulkom f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex nilqgħukom għal dan ir-Rużarju Mqaddes. Talba ta' Rużarju faqda mal-Papa Franġisku f'dan ix-xahar Għażiż u Marjan ta' Mejju. Il-Papa Franġisku talabna biex matul dan ix-xahar nitolbu għat-trażżin u t-tmiem tal-pandemija. Kull ġurnata fix-xahar ta' Mejju, Santwarju kbir Marjan minn madwar id-dinja faqda mal-insara kollha li qegħdin isegwu permezz ta' xandira diretta jitolbu t-talba tar-Rużarju lill-Omna Marija. Il-jum tal-25 ta' Mejju intgħażel dan is-Santwarju Għażiż, is-Santwarju illi l-Maltin u l-Awċin fih jiġu fiġlejn il-Madonna ta' Pinu, Marija Assunta, illi mill-kwadru tagħha fil-kappella li fuqha huwa mwaqqaf dan is-Santwarju sabiħ, fl-1883 sejħet lil Karmela Grima u lil Franġisk Portelli u rrikmandat it-tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet tiem tagħha li ġisimha dam fil-qabar qabel ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Lil Franġisk Portelli irrikmandatlu it-talba fġieħ il-pjaga moħbija tal-ispalla ta' Sidna Ġesu Kristu fil-passjoni tiegħu. U għalhekk propju llum it-tlieta sejrin nimmeditaw il-misteri ta' tbatija. L-intenzjoni partikolari għal din il-ġurnata hija għall-għalliema, l-edukaturi u l-istudenti. U s-Santwarju fil-fatt huwa mimli b'rappreżentanti mill-iskejjel tagħna kemm dawk tal-Knisja u kemm dawk tal-Istat u oħrajn indipendenti, minn rappreżentanti ewlenin tal-tmexxija tal-iskejjel kemm min-naħa tal-Knisja u kemm tal-Istat, kif ukoll għadd sabiħ tas-studenti. Inħeġġukom biex tingħaqdu magħna u mal-Dusija tiegħu il-Papa f'din l-intenzjoni tal-lejla sabiex nitolbu għall-edukaturi u l-istudenti tagħna. Nilqgħu magħna lil dawk kollha illi qed jingħaqdu f'din ix-xandira permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni, kemm dawk soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex, kemm permezz tat-televiżjoni, it-telespettaturi ta' TVM2 u Shake Television, kif ukoll bost oħrajn illi qed jingħaqdu magħna permezz ta' Radju Marija u radijiet oħra. Inħeġġukom biex tibqgħu magħna kemm għal din it-talba tar-Rużarju illi se titmexxa mill-isfijiet ta' Malta u Għawdex kif ukoll in-Nunzju Apostoliku bis-sem ta' għalliema u studenti u dritt wara jekk tibqgħu issegwu permezz ta' Shake Television jew fuq l-internet għal quddiesa immexxija minn Monsinjur Archbishop.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti eżies faqda mal-Papa fuq l-eżempju tal-ewwel komunitajiet insara f'dan il-mument ta' tiġrib kbir, nerfgħu lejn il-mulej għall-interċessjoni tal-Imqazza Verġini Marija talb bla waqfien għal tmiem il-pandemija. B'mod partikolari llum, minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu fil-gżira ta' Għawdex, Malta, mnejn l-om qaddisa tagħna mtella fis-sema mill-kwadru tagħha fl-1883 sejħet lil Karmni Grima u talbita tgħid 3 Ave Marijiet fġieħi 3 ijiem li ġisimha dam fil-qabar. Waqt li lil Franġisk Portelli stednitu jitlob fġieħ il-pjaga l-moħbija ta' Bina Ġesu. Nixtiequ nitolbu għall-allima, l-edukaturi u l-istudenti. Dawn ix-xemat mixewla mill-lampa li hemm f'riġlejn ix-xbija tal-Madonna idawlu u jibdlu dan il-mument ta' dalma f'żernieq ta' dawl ġdid. Nistiednu lil dawk kollha li qed isegwuna permezz tal-internet biex flimkien mal-familji tagħhom jinaqdu magħna spiritwalment f'din it-talba tar-Rużarju. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħellesejna u qaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak itwieled għalina jrid ikun bniedem bħalna u Ġesu tiegħi jaħfrilna dlubietna eħlisna min-nar tal-infern u ġener irwieħ kollha wejn id-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Ġesu ħamijaw lil Pietru u ż-żewġ ulied ta' Zebedew. U beda jsawwet qalbu u jiddejjaq. Imbagħad qalilhom: għandi ruħi imnikta għall-mewt. Ibqgħu hawn u issru miegħi. Mexa kemm xejn il-quddiem. Inxteħet wiċċu fl-art. Jitlob u jgħid: Missier, jekk jista' jkun, biet minni dan il-kalċi. Imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, ma daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Sima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina l-midinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, titlob għalina l-mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, titlob għalina l-mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, titlob għalina l-mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, titlob għalina l-mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, titlob għalina l-mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, titlob għalina l-mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, titlob għalina l-mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik jisma talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw it-tieni misteru tad-dbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u ifflaġellat. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. L-irġiel li kienu qegħdin isommu lil Ġesu bdew jgħadduh biż-żuffjett u jsawtuh u għattewlu wiċċu u bdew jistaqsuh u jgħidulu: Aqta' minn tajjelek din id-daqqa, u għadu jgħajruh b'ħafna kliem ieħor. Fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun riċitint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna l-nubietna bħalma nafru l-minnun, ħati għalina, ma ddaħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija,
bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, dak li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minna tal-infern, u ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-tielet misteru tad-tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien ikkurunat bix-xewk. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom: Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jien ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, liebes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom: Arawh, hawnhu l-bniedem. Xin rawh, il-qassisin il-kbar u l-ases bdew jgħidu u jgħidu: Salbu, salbu. li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għajluna. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, nitlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, nitlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, nitlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa f'sija tal-mewt tagħna. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik jisma talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u ġenna l-rwieħ kollha wejn id-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw fir-raba misteru tal-tbatija meta sidna Ġesu Kristu kien mogħbi fis-selejt mingħajr Pilatu tal-Kalvarju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Pilatu qalilhom jien se nsallab lis-sultan tagħkom, imma l-qassisin il-kbar weġbuh aħna m'għandniex sultan ħlief lil Ċesari. Fl-aħħar tawulhom f'idejhom biex isalbuh u huma ħadu lil Ġesu. Ġesu rafa' s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, jiġi saltnatek kull irtin kif is-sema jgħida fl-art. خبزنا تا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا وما نغفر من خطايانا لا تدخلناش في التجريب بس لا تسلم الدنيا. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملت لبنين متمرين الصف السياتة المتعنى. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملت لبنين متمرين الصف السياتة المتعنى. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملت لبنين متمرين الصف السياتة المتعنى.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitambin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitambin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitambin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitambin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitambin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitambin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mnijak, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitambin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw il-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqef ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu: Hawn hi ommok, u minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Wara dan Ġesu, billi issa kien jaf li kollox kien mitmum, biex isseħħ l-Iskrittura qal: Għandi l-aċċ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall, huma xarbu sponza bil-ħall, waħluha ma' qasbata lis-soku u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħall qal: Kollox hu mitmum. Imbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Sirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik jisma t-talbtana, dak li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-dubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et pes nostra salve.
Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekk da fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Mister Eterna Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu qaddis Alla. Henna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Palina. Imqazza Alla. Lob Alina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob Alina. Ta' Kristu. Itlob Alina. Il-Knisja. Itlob Alina. Tal-ħnina. Itlob Alina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob Alina. It-tama. Itlob Alina. Li żjed safja. Itlob Alina. Li żjed nadifa. Itlob Alina. Muxebba. Itlob Alina. Bla teba. Itlob Alina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob Alina. Tal-aġeb. Itlob Alina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob Alina. Ta' min ħalaqna. Itlob Alina. Ta' min salvana. Itlob Alina. Xebba kollok għaqal. Itlob Alina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob Alina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob Alina. Xebba kollok seta. Itlob Alina. Xebba kollok ħnina. Itlob Alina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob Alina. Mera tal-Qdusija. Itlob Alina. Tron tal-erf. Itlob Alina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob Alina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob Alina. Amara ta' kull grazzja. Itlob Alina. Amara ta' kull tiba. Itlob Alina. Warda mistika. Itlob Alina. Torri ta' David. Torri ta' Lavorju. Itlob Alina. Dar ta' Deb. Itlob Alina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob Alina. Bib ta' sema. Itlob Alina. Hewba ta' filodu. Itlob Alina. Saħħa tal-morda. Itlob Alina. Ken tal-midimbin. Itlob Alina. Faraġ tal-migranti. Itlob Alina. Faraġ tal-imniktin. Itlob Alina. Għajnuna tal-insara. Itlob Alina. Sultana tal-anġli. Itlob Alina. Sultana tal-patriarki. Itlob Alina. Sultana tal-profeti. Itlob Alina. Sultana tal-apostli. Itlob Alina. Sultana tal-martri. Itlob Alina. Sultana tal-konfessuri. Itlob Alina. Sultana tal-verġini. Itlob Alina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob Alina. Sultana imnisla minar l-ewwel teba. Itlob Alina. Sultana imtella s-sema. Itlob Alina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Itlob Alina. Sultana tal-familja. Itlob Alina. Sultana tal-paċi. Itlob Alina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Lilna nitolbu mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbu mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistoqħilna dak li wedna Kristu. Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennu qaddisa ta' Alla.
Fil-qada drammatika ta' bħalissa, mimlija dbatija u ġieħ li qed jifnu lid-dinja kollha, lejk induru Alla u tagħna u nfittxu l-ken taħt il-ħarsien tiegħek. O Verġni Marija, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena f'din il-pandemija tal-coronavirus u farraġ lil dawk li ħossuhom infarka u qed jolfqu minħabba fl-eżis tagħhom mejtin, xi drabi mitfuna b'mod li jħalli ġerħat miftuħa fir-ruħ tagħhom. Wieżen lil dawk li huma mħassbin għal persuni morda li biex ma jirriskjawx li jittieħdu ma jistgħux ikunu qrib tagħhom. Imla bil-fiduċja lil min jinsab anzjuż għal futur inċert u għal konsegwenzi fuq l-ekonomija u fuq ix-xogħol tiegħu. Alla u tagħna, itlob għalina quddiem Alla missier il-ħniena biex din il-prova qiebsa tintemm ħanerġgħu naraw ix-xefaq tat-tama u tas-sliem. Bħal f'Kana indaħal int quddiem liben divin tiegħek u jtolbu jrod faraġ lill-familji tal-morda u tal-vittmi u jiftilhom qlubhom għal fiduċja. Żomm idejk fuq it-tobba, l-infermiera, il-ħaddiema fl-isptarijiet, il-volontira li f'dan il-perjodu ta' emerġenza jinsabu fuq quddiem nett u qed jgħedu ħajjithom f'riskju biex jisalvaw ħajjiet oħra. Sieħeb int it-taħbit erojku tagħhom u għatihom il-qawwa, it-tjieba u s-saħħa. O Marija, faraġ tal-imġarbin, ħadda miegħek lil uliedek kollha turufnati u itlob lil Alla biex ma jdumx ma jerġa' jerfa' drieħ setan tiegħu u jeħlisna minn din l-epidemija terribbli biex hekk il-ħajja tista' terġa' lura b'serenità għar-ritmu normali tagħha. Fik nafdaw, int li bid-dija tiegħek iddawwa lill-mixja tagħna bħala sinjal ta' salvazzjoni u ta' tama, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Amen. Kif talbitna Omna Marija minn din il-kappella, ejjew ngħidu 3 Ave Mariji f'ġieħi 3 ijiem li wara mewta il-ġisem glorjus tagħha dam fil-qabar qabel ġiet imtella s-sema fuq il-kori tal-anġli u nkurunata mit-Trinità Qaddisa. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.
sabiħ li ħareġ mill-pinna tal-poeta nazzjonali tagħna Dunkarm Bsajla, nagħlqu din it-talba għażiża tar-Rużarju Mqaddes fi ħdan Omna il-Verġni Marija ta' Pinu, Sultana tal-poplu Malti u Awċi, Sultana tal-familji tagħna. Tlabna b'mod partikolari għall-intenzjoni tal-edukaturi, l-allima u l-istudenti. Intom li tinsabu maqna, maquda għal din ix-xandira, nistednukom tibqgħu sabiex fi ftit tal-momenti oħra niċċelebraw flimkien is-sagrifiċċju tal-Qudiesa flimkien mal-isfijiet tagħna.
Nerġgħu nilqgħu magħna lil dawk illi kienu diġà maqudin għal din ix-xandira kif ukoll lil dawk illi inaqdu magħna issa. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex fejn għadna kemm wassalnilkom it-talba tar-Rużarju imqaddes illi faqda mad-dinja kollha għamilna f'riġlejn il-Verġni Imbirka Marija propju biex nitolbu għat-tmiem tal-pandemija u bl-intenzjoni speċjali tal-Papa Franġisku għal-edukaturi, l-allima u l-istudenti. Wara li flimkien tlabna il-Rożarju, issa sejrin niċċelebraw l-Ewkaristija, il-ċelebrazzjoni l-aktar għażiża tal-liturġija nisranija. Imexxi l-Arċisqof Charles J. Scicluna, l-Arċisqof Metropolita ta' Malta, akkumpanjat minn diversi konċelebranti, fosthom l-Isqof Awżiljarju ta' Malta Monsignor Joseph Gallia Kurmi, l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma, in-Nunzju Apostoliku Monsignor Alessandro Del Rico u saċerdoti rappreżentanti tal-iskejjel tal-Knisja f'Malta u f'Għawdex. Qiegħed janima din iċ-ċelebrazzjoni kif għamel diġà waqt ir-Rużarju kor li twaqqaf għal din l-okkażjoni magħmul minn għalliema mill-iskejjel tal-Knisja f'Għawdex taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli. Fis-Santwarju ta' Pinu bosta huma r-rappreżentanti tal-iskejjel minn Malta u Għawdex li ġew mistiedna għal din l-okkażjoni sabiex jirrappreżentaw il-dawk li fl-iskejjel tagħna jaħdmu mal-istudenti. Flimkien magħhom diversi rappreżentanti ta' studenti minn diversi skejjel illi għandna f'pajjiżna. Propju din hija l-intenzjoni li qegħdin nitolbu għalija illum faqda mal-Papa Franġisku skont l-intenzjoni tiegħu, faqda mal-isfijiet tagħna, faqda mad-dinja kollha. Inkomplu nitolbu sabiex jekk hija rieda ta' Alla titrażżam din il-pandemija illi kabret tant lill-popli tagħna u li bir-rieda ta' Alla issa ftit ħerġin minnha. Ejjew nidħlu b'dan l-ispirtu għal din il-qudiesa f'riġlejn Omna Marija, Omm il-Knisja, dik li fuqha mal-Apostli niżel l-Ispirtu Santu narejt il-50 festa li ċelebrajna propju il-birat l-ula.
biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Nil-Qudies aħna l-isfijiet qegħdin nafdaw il-gżejjer eżis tagħna fidejn il-Madonna biex twassalna lejbina Ġesu. O Alla ħanini qaf magħna bnedmin dgħajfa biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-om qaddisa ta' Alla mtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu. Bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefu minn ħżunitna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Jew nitħejjew u niftu l-qalb u l-widnejn tagħna sabiex nisimgħu il-kelma ta' Alla illi jrid iwasslilna f'din il-liturġija tal-lejla. Ninsabu issa fi żmien ta' matul is-sena. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u infex Filena bint Sion. Għali xarani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej u huma ikunu il-poplu tiegħi. U jiena nammar f'nofsok, imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċti batni għandek. U l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu wiskiet quddiem il-mulej, intom il-ħajjin il-koll, għax stembaħ mill-amara imqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi, għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Iva, min issa l-qudiem kull nisel li sejjaħ li ħinja, għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Is-Setani jagħmel miegħi. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla jiċkejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-lonja bagħthom il-barra b'xejn. Is-Setani jagħmel miegħi. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wiegħed lil missirietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan.
F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek mara? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar, imqiegħda hemm qarit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tesa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma. U dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħosib il-mejda. Huma marru jagħtulu. U daq l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf mnejn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejħ lill-arusa qallu, kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, imbagħad meta ikun ħadhom iġibu dak illi ikun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wara l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Smajna hemmhekk ix-xandir tal-Vanġelu minn Dun Ruben Gawċi li koordina il-pastorali fl-iskejjel tal-Gvern. Il-Vanġelu li l-Knisja xandar ukoll nhar il-festa tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu li tiġi ċelebrata fit-22 ta' Ġunju. Forsi mhix koinċidenza illi illum jaħbad ukoll id-99 anniversarju mill-mewt ta' xebba Karmela Grima mill-Arb Għawdex illi semet mill-Madonna Sejħila mill-Kappella tal-Ġentili propju dan il-post għażiż illi fuq u imbagħad imbena dan is-santwarju majestus. M'għandhomx inbit. Din il-kelma ta' Marija lil Ġesu tirreferi għal sitwazzjoni konkreta waqt tieġ, festa ta' mħabba u ferħ. L-inbit, skont is-Salm 103, huwa dak li jferraħ qalb il-bniedem. U l-ħsieb tagħna malajr imur lejn l-inbit bħala l-element li fil-ħajja tagħna iġib il-ferħ. Naqashom il-ferħ, mhux biss għax l-arus u l-arusa nkwetati li ma jistgħux jitrattaw il-mistiednin bir-rispett li jistħoqilhom. Fosthom kien hemm Marija u Ġesu li stieden miegħu id-dixxipli tiegħu wkoll. Imma għaliex din li tajt il-Madonna tista' wkoll tirreferi għal tant sitwazzjonijiet fil-ħajja tagħna li donhom ma baqalhom sens jew ma kawża ta' ansjetà. Il-koll kemm aħna għandna ħaġġ kbir għall-lena u l-ferħ. Ġesu jifhem li trid tasal is-sija tiegħu biex ikun jista' jassigurana dik il-kelma li jgħid lejn l-aħħar ta' ħajtu fuq l-art. Nagħtikom il-ferħ mhux bħalma tagħtihulkom id-dinja. Nagħtihulkom flimkien ma' sliem, għax is-sliem huwa t-tislima ta' Kristu xoxt. Imma Marija tgħidilna kelma għażiża. Dik li qalet lil qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Meta jimmedita fuq dan il-Vanġelu l-Papa Franġisku jinnota kemm kienu kbar
it-siġġarar tal-ħaġar li kienu hemm biex joffru l-ilma għal purifikazzjoni għal ħasil u jgħid dan x'aktarx kien ilma tas-sew fqir. Ilma li jintuża l-ħasil mhux biex jinxtorob. U kien bl-abbundanza. Il-mulej jitrasforma dan l-ilma fqir f'imbit mill-lefjen. U bl-abbundanza għaliex il-kelma tiegħu hija li jimlew dan il-ġarar bl-ilma u huma imlewhom sax-xifer. Kull waħda minnhom kienet tesa 100 jew 120 litru. L-imbit li offri Ġesu, il-fer li offri Ġesu huwa tassew tajjeb. Int l-imbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Ejjew nitolbu lil Madonna llum tinterċedi għalina aħna li forsi għaddejjin minn momenti diffiċli ta' ansjetà. L-istudenti tagħna li f'dawn ix-xhur kellhom jadattaw ruhom għal ċirkostanzi ġodda li fil-bidu ma kienux ippreparati għalihom, li għandhom ħerqa kbira li jkunu flimkien fl-esperjenza sabiħa tal-iskola bħala komunità li tikber flimkien. Imma niftakru wkoll fl-oqsma edukattivi kollha, mill-istudenti tal-università sa tfal li qegħdin jibdew l-avventura tagħhom edukattiva. Nitolbu l-interċessjoni ta' Marija biex fejn hemm il-qalb tatina l-faraġġ, fejn hemm id-dieqa tagħmlilna kuraġġ. U fl-istensin insellmu lil tant edukaturi li f'dawn ix-xhur għamlu sforz kontinwu u iżjed mis-soltu biex jiggarantixxu l-edukazzjoni taż-żgħażagħ tagħna. Ejjew nafdaw lill-istudenti tagħna, lill-edukaturi f'kull oqsma, mit-terzjarju sal-primarju, f'idejn Sittna Marija. Il-ħarsa tagħha tinduna fejn hemm il-vojt, fejn hemm il-bżonn tal-ferħ u tal-paċi. U tgħidilna għamlu kull ma jgħidilkom hu, kull ma jgħidilkom ibni. Dawn il-kelmiet eżis ta' Marija, l-aħħar kelmiet tagħha fl-Evanġeli, għandna programm għal ħajjitna. Jekk nagħmlu dak li jgħidilna Ġesu, il-ferħ ma jonqos, l-imbit tal-festa huwa assigurat. Ir-riflessjoni tal-Arċisqof ta' Malta, Charles J. Scicluna, fl-okkażjoni ta' din il-qudiesa tal-lejla mis-Santwarju ta' Pinu, dritt wara ir-Rożarju Mqaddes faqda mad-dinja kollha, b'talb għall-edukaturi, l-għalliema, l-istudenti. Fil-fatt anki din ir-riflessjoni kienet iffukata propju fuq dan is-suġġett, fuq din it-tema tant għażiża ta' dawn li taw tant servizz ukoll f'dawn ix-xhur mqalba tal-pandemija. U qudiem rappreżentanza sabiħa fil-Knisja, fis-Santwarju ta' Pinu, ta' għalliema, edukaturi u studenti. Faqda sħiħa ma' Marija l-Verġni Omm, il-Mara tal-Fidi, u dik li tat ħajjita kompletament lill-Alla. Impoġġu f'idejha tal-bit tagħna u taħutna biex tressaqhom quddiem it-tron ta' Alla. Għall-Knisja, Omm u għalliema, sabiex tagħti xhieda kemm tassew li mgħallem tagħna wieħed hu. U aħna l-koll aħwa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja ta' pajjiżna, sabiex ma jedew qatt jinvestu f'edukazzjoni dejjem aktar sħiħa li tgħin fil-formazzjoni ta' ċittadini onesti u responsabbli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-edukaturi kollha, sabiex igawdu s-saħħa meħtieġa, jażlu t-triq tal-paċenzja u jikbru fl-imħabba fil-qadi tal-missjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-tfal kollha, sabiex l-istudju
ir-rekreazzjoni u kull ma jagħmlu u jgħixu fl-iskola jgħinhom jikbru fl-imħabba lejn Alla u lejn xulxejn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-iskejjel kollha sabiex ikunu postijiet oħra privileġġjati fejn kulħadd ikun milquh bħala don ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li qed iħabirku biex irażżnu din il-pandemija, biex ikollhom dejjem l-erf u l-kuraġġ li jieħdu l-aħjar deċiżjonijiet fl-interess tas-saħħa ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U għal dawk kollha li tilfu lil xi ħadd għażiż għalihom sabiex jitfarġu bi kliem ta' fidi u bit-tama tal-qawmien mill-imwiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna li jogħġbok issejħilna biex niġu f'dan il-post qaddis li minnu bl-interċessjoni tal-Verġni Marija mollija s-sema ix-xerretat kbir ta' grazzi fuqna. Għatina qalb safja u twajba ħalli nikbru fil-fidi u mmexxijin mill-kmandamenti tiegħek. Nitalmu nħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħalna nfusna. Bi Kristu Sidna. Infakrukom li din hija xandira diretta mis-santwarju ta' Pinu f'Għawdex u disa mmexxija mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna konċelebraw miegħu l-isfijiet Maltin kif ukoll saċerdoti illi jirrappreżentaw l-iskejjel tagħna. Fost l-oħrajn Father Charles Malija, il-kap tas-Segretarjat għall-Edukazzjoni Kattolika, u Father Jimmy Bartolo jirrappreżenta l-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel tal-Knisja. Aktar kmieni wkoll xandar il-Vanġelu Father Ruben Gawci, delegat pastorali fl-Iskejjel tal-Gvern u Indipendenti. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni bosta rappreżentanti mill-qasam tal-Edukazzjoni f'Malta u f'Għawdex, fosthom il-Ministru għall-Edukazzjoni l-Onorevoli Justin Caruana. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ferħanin bit-tifkira ta' ibnek
nofrulek mulej sagrifiċċju ta' tifħir biex din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Unfaħruk u nberkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni imqazza Marija. Bil-qalb la teba jlaqat il-verb tiegħek u stoqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqat l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla lina biex tħares bħala wlieda l-bnedmin kollha, imnislina l-ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-apposti, hija magħhom kienet tistenna il-miġja tal-Ispirtu miet u hekk saret iġbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal il-jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha.
wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Bisqof Charles, Bisqof Joe, in-Nunzju Apostoliku, Kardinal Marju, l-isqijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-konni tolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Umm Alla Marija, ma' Raġel Ġustaħħa San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmien. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħek. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla, itneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna. Ħaruf Alla, itneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna. Ħaruf Alla, itneħħi l-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan li ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha minn kull ħażin. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' d-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna
għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jixtoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun. F'dan il-mument għażiż ta' tqarbin, ejjew nitolbu b'mod partikolari għall-għalliema, l-edukaturi u l-istudenti fl-iskejjel tagħna. F'Għawdex għandna 6 skejjel tal-Knisja u fuq 11 skola tal-Istat li għamlu parti mill-kulleġġ ta' Għawdex. Flimkien ma' l-istituzzjonijiet akademiċi iktar għoljin bħal huma is-Sixth Form, l-Emcast, il-Kulleġġ tal-Arti, kif ukoll il-kampus tal-Università ta' Għawdex. Kollha rappreżentati llejla f'din il-qudiesa. Nitolbu għalihom u nixxenqu aħna wkoll li nirċievu lil Ġesu Ewkaristija li jsaħħaħ lill-familji u lil pajjiżna. Il-kor mamul minn għalliema għadu kem kanta l-innu sabiħ ruħi għaċana għalik, l-arranġament huwa ta' Mariella Spiteri ċefaj. Inkomplu bl-aħħar parti tal-Quddisa l-moment ta' ringrazzjament ta' rat il-ħajr. Jew nroddu ħajr l-mulej ta' sewal tanġit li jisir fl-iskejjel tagħna. Semmejna il-11 iskola primarja li għandna f'Għawdex, imma wkoll l-iskejjel sekondarji, l-iskola medja, l-iskejjel illi iwaslu l-istudenti għal talim aktar avvanzat. Nitolbu għal daw kollha li b'xi mod imissu mal-qasam tal-edukazzjoni f'pajjiżna. Huma benefatturi kbar tagħna l-kol kemm aħna b'xi mod messejna ma' dan il-qasam ġejna ffurmati f'din il-forġa illi minna ħarġu iċ-ċittadini tal-lum u ta' għada. Jalla il-mulej ikompli jibgħat l-ispirtu qaddis tiegħu dak l-ispirtu li niżel fuq il-Knisja f'Pentekoste sabiex idawwal il-moħħ u l-qalb
tal-edukaturi u l-istudenti tagħna. Qalbinna mulej bis-sagramenti tas-sema, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija ta' Pinu. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixra bi Kristu Sidna. Llum jaħbad id-99 anniversarju mill-mewt ta' Karmni Grima, ta' min niftakru f'dik l-istedina ħerqana tal-Madonna. Ejja, u aħna nibqgħu inżuruha u nitolbuha il-protezzjoni, il-ħarsien tagħha. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Marija, il-qaddejja tal-mulej, tfaħħar bħajjita kollha lill-Alla li jagħmel magħha ħwejjeġ kbar. Kif ikompli jagħmel magħna illum fi żmienna minkejja wkoll id-batija illi l-ħajja tagħna inevitabilment ikollha tgħaddi minnha. Tlabna llum lill-mulej bl-interċessjoni ta' Ommu Marija sabiex iwassal fit-tmiema din il-pandemija illi għamlet tant ħsara fostna, għamlet tant ħolqot tant batija anki fl-ekonomija fost dawk li għandhom il-negozji, imma wkoll fil-familji tagħna, fost iċkejknin tagħna u ħalliet ukoll bosta vittmi ta' mart u ta' mewt. Għal dawn kollha llum nitolbu sabiex il-mulej jagħtina din il-grazzja permezz ta' Ommu Marija. U iċċelebrajna għalhekk flimkien mal-isfijiet tagħna ta' Malta u Għawdex u bl-intenzjoni speċjali u l-preżenza ta' liema, edukaturi u studenti, it-talba żiża tar-Rożarju li Omna Marija talbitna biex nitolbu anki minn dan is-santwarju tagħha, kif ukoll iċċelebrajna is-sagrifiċċju tal-Qudiesa, l-Ewkaristija, propju friġlejn din ix-xbija żiża ta' Marija, illi minna illum ukoll kif għamlet lil Karmni Grima tkompli ssejħilna ejja, ejja. Din ix-xandira tal-lejla illi twaslet mad-dinja kollha fl-ewwel parti tagħha u issa komplejna wkoll insegwuha permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni tad-Djoċesi u Shake TV tasal fit-tmiema b'dan il-kant tal-aħħar. Imma qabel xejn nixtiequ nirringrazzjaw il dawk li jagħmluha possibbli. Grazzi lil CVC Media illi waslita fid-djar tagħkom. Grazzi wkoll ir-rettur tas-Santwarju Don Gerard Baħaġar u lil Dun Joe Bajjada, koordinatur fisem il-Knisja f'Għawdex mal-iskejjel kemm tal-Knisja u kemm
tal-Istat. Minna ħatijaj imma tfadalli xejn li nirringrazzjakom intom il-koll li kontu maqudin magħna għal din ix-xandira. Dawk li jixtiequ jerġgħu jsegwuha jistgħu jagħmlu dan fuq il-paġni soċjali tagħna kemm Facebook kif ukoll YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex, jew jekk tridu segwu r-Rosarju tistgħu tagħmlu dan ukoll fuq il-Vatican News Facebook page. Il-funzjoni tal-lejla kemm ir-Rosarju u kemm il-Qudiesa kienu animati minn kor imlaqqa apposta fost l-allima kemm mill-iskola sekundarja tas-Seminarju Minuri ta' Għawdex u kemm mill-iskola tal-Konservatorju tal-Isqof, sekundarja tal-Bniet u anki xi skejjel oħrajn li għallima ħadu sem f'dan il-kant u għalhekk verament din iċ-ċelebrazzjoni mill-bidu sal-aħħar kienet ċelebrazzjoni magħmula mill-allima, mill-istudenti u mill-edukaturi. Fl-isfond diġa qed tisimgħu n-nies li issa qiegħda tħalli is-santwarju propju rappreżentanti ta' diversi skejjel kif semmejna kemm tal-Knisja, kemm tal-Istat u kemm indipendenti. Fost l-oħrajn kien hawn preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni il-Ministru għal Għawdex, il-Ministru tal-Edukazzjoni, l-Onorevoli Justin Caruana, il-Deputy Registrar tal-Università ta' Malta, Carmen Manġon, Father Charles Mallija, Kap tas-Segretarjat għall-Edukazzjoni Kattolika, Dr. Ian Mifsud, Direttur tas-Segretarjat għall-Edukazzjoni Kattolika, Att ta' Service Managers, kif ukoll Father Jimmy Bartolo, Ġiżwita, u Christine Sherry, bħala rappreżentanti tal-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel tal-Knisja. Father Ruben Gauci, Delegat Pastorali tal-Iskejjel tal-Gvern u Indipendenti. Dr. Denise Mifsud, Prinċipal tal-Kulleġġ ta' Għawdex. U Viktor Gallia, Direttur Ġenerali tal-Kulleġġi tal-Arti. U Father Richard Farrugia, Rettur tas-Seminarju Maġġuri ta' Għawdex. Dan flimkien ma' diversi kapijiet tal-iskejjel, għalliema, LSCs, edukaturi oħra u studenti. Eżis telespettaturi, grazzi li kontu magħna, nkomplu nitolbu lill-Omna Marija sabiex tbierek lilna u l-familji tagħna il-lejla tajba.